Fit-tmiem ġimgħa impenjattiva l-Presidenza Maltija tal-Kunsill għall-Ekonomija u l-Finanzi, il-Ministru Edward Scicluna tenna li pajjiżna kompla jimbotta biex isir progress fil-ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa. Nemnu li dan il-progress għandu jkompli, Malta m'għandix għalfejn x'tiddejjaq minn dan għaliex il-sistema tagħha hija salvagwardjata, però fejn jiġi abbużi aħna se nkunu nikkooperaw mad-dinja, mhux biss mal-Ewropa biex ma jkunx hemm din l-evażjoni. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fit-tarħin wara li ntemm il-Kunsill magħruf aħjar bħala l-Ecofin, il-Ministru Edward Scicluna tenna li l-għan ta' dan il-Kunsill kien ukoll li jiżdied l-appoġġ għan-negozji fl-Afrika ta' fuq u wkoll ikun hemm ċertezza fuq it-taxxa għall-kumpaniji. Is-Segretarju Ġenerali tal-Organizzazzjoni Dinjija għall Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp, Angel Gurija, tenna li pajjiżna huwa l-aħjar post biex jimbotta dawn in-negozji fl-Afrika ta' fuq. Dan għax Malta hija fil-frontiera ta' bejn iż-żewġ kontinenti. Il-Ministru Scicluna tenna li din kienet inizjattiva ta' pajjiżna. L-inizjattiva ta' Malta investu iktar fil-pajjiżi Arab għax dawna minn hemmhekk qed jiġu l-immigranti jew inqas jitilqu jew jgħaddu minn hemmhekk u hemm bżonn nindirizzawha permezz ta' investiment ħalli jonqsu l-inugwaljanzi. L-aktar punt li qajjem diskussjoni kien dak dwar iċ-ċertezza tat-taxxa għall kumpaniji fi żmien li ġej. Suġġett kompless li żaħt it-tmexxija tal-Presidenza Maltija kien hemm passi l quddiem. Scicluna sostni sa tmiem tal-Presidenza Maltija, Malta se tibqa' tafassa biex ikunu approvati aktar direttivi dwar dan is-suġġett. Kumpanija biex tinvesti għal-futur, nitkellmu fuq miljuni u biljuni illi id-dħul tagħhom imbagħad jirrendi fil-futur. Irid ikunu jafu x'taxxa se jiġu jintlaqtu biha. U allura l-OECD l-inizjattiva fil-G20 aħna ġibni hawnhekk. Min-naħa tagħhom il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Valdis Dombrovskis u s-Segretarju Ġenerali tal-OECD Angel Gurija awguraw il-Presidenza Maltija tal-li rnexxilha tikseb qbil fuq bosta temi komplessi u sostnew li f'dan l-aħħar żmien l-Unjoni Ewropea rnexxilha tikseb aktar minn kemm kisbet fl-aħħar żewġ diċenji.